Għal sena oħra Sport Malta nediet il-programm Summer on the Move. Dan huwa programm sportiv bejn Lulju u Settembru li jkompli xpruna s-soċjetà Maltija iktar effettiva. Fil-fatt Summer on the Move huwa programm sportiv immirat għal kulħadd minn 3 snin il fuq. Waqt it-tnedija, segretarju parlamentari għall-Sport Clifton Grima spjega li Summer on the Move ta' din is-sena mistenni jilħaq numru rekord. Meta wieħed jara li għandna target li naqbżu 7,000 parteċipant li jvarjaw l-etajiet tagħhom minn 3 snin sa pensjonanti, meta wieħed iħares lejn l-abbont ta' coaches aktar minn 300 coach li ħajkun qed jieħdu sem, meta wieħed iħares lejn in-numru ta' venues, 20 ta' venues li ħankun qegħdin nużaw, kif ukoll mijiet ta' sigħat kull ġimgħa illi ħajkun qegħdin jibbenefikaw minnhom il-pubbliku hija xi ħaġa pożittiva ħafna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marco Tajjar spjega li l-programm huwa mifrux fuq diversi dixxiplini sportivi. Fil-fatt apparti il-futbol u l-basketball se jkun hemm il-ġinnastika, il-karting, l-arti marzjali, l-awm, il-water polo, kif ukoll l-burdjar. Għall-adulti wieħed isib il-yoga, pilates u fitness ta' intensitajiet differenti, kif ukoll badminton, awm u self-defense. Il-lezzjonijiet għall-adulti jsiru fl-istess ħin tal-attivitajiet ta' tfal biex dawk il-ġenituri li se jieħdu lil uliedhom jistgħu jmorru bħala familja u jipparteċipaw fl-istess ħin. L-applikazzjoni għal Summer on the Move tista' titniżżel mis-sit uffiċjali ta' Sport Malta u se tibqa' miftuħa sal-14 ta' Ġunju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.